Fl-għalqa fejn jinstab il-katavru ta' Sion Grek ma kienx hemm sinjali ta' vjolenza jew kommozzjoni u li dan jista' jindika li ma nqatlitx fl-għalqa. Għal dan it-tabib u espert forensiku Dr. Mario Scerri, hekk kif matul il-jum ta' tlieta kompla il-ġuri ta' żewġ irġiel li jinsabbu mixlija bil-qtil ta' Sion Grek ta' 20 sena mis-Siġġiewi f'Marzu tal-2005. Fix-xhieda tiegħu l-espert forensiku ara ir-rapport li kien ħejja dwar il-każ u spjega li kien mar fuq il-post fis-6:09 ta' filgħaxija ta' 13 ta' April tal-2005 meta instab katavru falqa fil-Marsa u r-riżulta li kien ta' Sion Grek. Dr. Scerri qal il-katavru kien fi stat avvanzat ta' dekompożizzjoni b'idejha tal-lemin fuq wiċċa u swaba tal-lemin magħluqin. Fuq il-wiċċ kien hemm ħafna feriti suspettużi li skont Dr. Scerri kienu sinjali ta' vjolenza u qal li l-katavru kellu ħafna ġrieħi għax il-vittma kienet qed tipprova tiddefendi lilha nnifisha. L-awtopsja iddeterminat li Sion kienet konxja li kienet qed tiġi aggredita. Dr. Scerri kompla jgħid li Sion kellha qata' fonda fil-parti privata kompatibbli ma' strument bil-ponta u li jaqta'. It-tabib Scerri spjega li meta kien eżamina lil Ismail Ħabex fuq l-għajbien ta' Sion Grek huwa kien sablu numru ta' qatat fuq idejh li setu saru xi jiem qabel u li kienu ġrieħi magħmula minn persuna. Meta kien qed iwieġeb domandi f'dwar l-għalqa li fiha nstabet Sion, Dr. Scerri qal li ma nstabx għaddajjar tad-demm għalhekk hu probabbli li l-vittma ġiet imsawta u nqatlet x'imkien ieħor u wara inġarret fl-għalqa fil-Marsa. Fis-seduta inqrat ukoll ix-xhieda ta' Dr. Mark Russo, tabib li llum huwa mejjed u li kien sab il-katavru ta' Sion Grek. Fix-xhieda tiegħu qal li huwa kien eżamina lil Ismail Ħabex li kellu qtuħ superfiċjali f'idu xellugija u fil-pala ta' jdejh li saru madwar jumej jew tlieta qabel. Kellu wkoll żewġ marki fuq il-pols tax-xellug u swaba maħmuġin biż-żejt. Barra minn hekk kellu marki li jindikaw li kien jabbuża mid-droga. Dak iż-żmien meta Dr. Russo kien mistoqsi jidentifika lil Ħabex fl-awla marfux u spjega li kien jara wisnies u ma jiftakarx. Meta l-avukat tad-difiża Edward Gatt indirizza lil ġurati qal li hemm bżonn li jwarbu il-preġudizzji, irrefera għal dak li ntqal minn xhieda llum fil-qorti li aktarx li Sion ma qatlitx fl-għalqa fil-Marsa imma l-katavru tagħha ittieħed hemm. Fl-indirizz tiegħu Gatt qal li huwa diffiċli temmen xhieda bħal ta' Jacqueline Rapinette li xedet li rat lill-akkużati joqtlu lil Sion fil-5 ta' April tal-2005 u xedt li x-xhieda ta' Rapinette hija mimlija kontradizzjonijiet u staqsa kif rat li l-akkużati jerfu lill-vittma imma ma tiftakarx li ma akkużat trefaq il-katavru minn saqajh u minn idejh. Indirizza lill-ġurija wkoll l-avukat Simon Mikallef Staffraġ li kompla ma' dak li qal Edward Gatt fejn stqal li l-akkużi qed jistrieħu fuq dak li xedet Jacqueline Rapinette. Mikallef Staffraġ qal li jekk dak li qed tgħid Rapinette mhux minnu mela l-ġurija ma tistax issib l-akkużati ħatja. Mikallef Staffraġ qal li l-fatti kollha jagħtu direzzjoni waħda dik tal-innoċenza ta' Faisal u qal li Faisal huwa kompletament nieqes minn kull prova li nġibet quddiem il-ġurija. L-avukat żied jgħid li l-akkużat qiegħed hawn minħabba dak li qalet Rapinette. Il-ġuri se jkompli l-erba' bl-uffiċċju tal-Avukat Ġenerali jagħmel ir-replika tiegħu. Il-ġuri huwa presedut mill-imħallef Aron Buġejja u d-difiża hija mmexxija mill-avukati Edward Gatt u Ismail Bsajla għan-nom ta' Ħabex u l-avukat Simon Mikallef Staffraġ f'isem Faisal.